Il-bdiewa u r-raħala żgħażagħ se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn 5 miljun u 100,000 euro fondi Ewropej bilan li jkunu jistgħu jimirħu u jinvestu f'teknoloġija moderna. Dan ħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li saret bejn il-Ministru responsabbli mill-Agrikoltura Anton Refolo u Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet. Frazzetta Żagħżugħa li gawdiet minn din l-għajnuna biex illum il-ġurnata qed tipproduċi prodotti mill-ħalib. Hawnhekk ġie spjegat li dawk eliġibbli jistgħu jirċievu sa 100,000 euro biex jistabbilixxu n-negozju tagħhom fl-agrikoltura bitwettiq ta' pjan ta' negozju. Dan il-fond żdied bi 30,000 euro minn dak preċedenti. Il-Ministru Anton Refolo stqar li din l-inizjattiva taqgħet mal-istrateġija tal-Gvern għas-settur agrikolu ta' pajjiżna. Il-bdiewa u r-raħħala żgħażagħ tagħna huma l-pern tal-istrateġija sabiex il-bidja tkun iktar sostenibbli għal ġenerazzjonijiet futuri. Min-naħa tiegħu segretarju parlamentari għal fondi Ewropej Chris Bonnet innota l-popolarità ta' din l-iskema fl-edizzjonijiet passati tagħha kif attiraw il-konkorrenza ta' diversi żgħażagħ. U rridu naraw iktar żgħażagħ jaqbdu din it-tip ta' professjoni għalfejn għandna bżonn l-agrikoltura, għandna bżonn min jidħol fl-agrikoltura għax hemmhekk biss nistgħu nissalvagwardjaw il-provvista tal-ikel f'pajjiżna.